Fl-ewwel nofs ta' din is-sena kien hemm żieda ta' aktar minn 250,000 passiġġier li qasmu bejn Malta u Għawdex meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Dan sar kemm bil-vapuri tal-GoZo Channel kif ukoll bil-katamarani tal-GoZo Fosferi. Ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena qasmu l-fliegu b'kollox aktar minn 3,200,000 passiġġier. Dan filwaqt li fl-istess perjodu sena qabel l-ammont kien taħt 3 miljun passiġġier. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li f'dawn l-ewwel sitt xhur tas-sena minn barra iż-żieda fil-passiġġieri żdiedu l-vjaġġi u anke l-vetturi abbord il-bastimenti tal-GoZo Channel. Skont l-NSO bejn Jannar u Ġunju li għaddew kien hemm żieda passiġġieri li użaw is-servizz tal-Fosferi mill-Belt Valletta għal port tal-Imġar f'Għawdex hekk kif aktar minn 400,000 persuna użaw dan is-servizz. Dan ifisser li kien hemm żieda ta' aktar minn 150,000 passiġġier imqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Kollox ma kollox jirriżulta li x-xahar meta l-aktar li qasmu nies fuq il-fliegu bejn iċ-Ċirkowwa u l-Imġar Għawdex kien f'Mejju hekk kif għaddew aktar minn 520,000 passiġġier. Isegwu kien hemm ix-xhur ta' April u Ġunju rispettivament. L-aktar jum bieżel kif probabbilment ikun mistenni kien is-Sibt hekk kif f'dan il-jum qasmu aktar minn 450,000 passiġġier fl-ewwel nofs ta' din is-sena. Isegwu bħala l-aktar jiem popolari imbagħad kien hemm il-Ħadd, il-Ġimgħa u l-Ħamis f'dik l-ordni.